Digital MEP huwa simulation tal-Model European Parliament. Bħala proċess, l-ewwel ġurnata tkun l-opening ceremony fejn il-kap delegazzjoni tagħti l-speech tagħha u fiha tilqa' lid-delegati kollha u tippreżenta wkoll id-delegazzjoni u lil Malta u jkollna wkoll ħafna qishom social events li minħabba il-pandemija tal-COVID b'xejna minnhom kollha online. Imbagħad l-ewwel ġurnata fil-Kastana kienet just committee biss, ġifieri nkunu aħna ma' nies ta' pajjiż madwar l-Ewropa niddiskutu fuq topic wieħed. Imbagħad wara li lestu nagħmlu riżoluzzjoni fil-committee tiġi ppreżentata fil-General Assembly li f'dal każ ħadet jumejn u hemmhekk bażikament kull committee tippreżenta r-riżoluzzjoni u committees oħra jargumentaw kontrija u tagħti dak id-dibattitu bejn il-pajjiżi differenti u l-committees differenti naturalment. Fil-ġurnata tagħna tal-kumitat kienna ħafna idejat fuq ir-refuġjati u fuq il-klima u għadna id-dibattitu li ma rridu nużaw u mbagħad fl-aħħar ħriġna b'riżoluzzjoni waħda li kulħadd kien kontent biha. General Assembly tiġi preżentata r-riżoluzzjoni, kun hemm fejn jitlu factual questions, amendment ukoll tiġi magħżula amendment waħda u jkun hemm id-debating u tkun tista' tistaqsi mistoqsijiet. Mbagħad ikun hemm dak li jsejjaħ il-open debate fejn tkun tista' tagħmel mistoqsijiet fejn jidħol riżoluzzjoni u mbagħad ikun hemm il-votazzjoni. Kull riżoluzzjoni tidħol minn kull committee. MEP kienet opportunità li l-iskola tiegħi rekomendat li u iddeċidejt li nipprova hekk just biex tkun esperjenza li nitgħallem minnha. Tħajjart nieħu sehem f'MEP għax rajt li kienet opportunità tal-ġen fejn stajt nuri it-talenti personali tiegħi. Ġiena nixtieq li nsib karriera fil-Unjoni Ewropea. Inkompli fejn jidħol public speaking u anke debating. Minn MEP jiena tallimt kif għandi nuri l-opinjoni tiegħi forma ta' dibattitu virtuali kif ukoll tallimt kif għandi nuża platforms bħalma huma Zoom u Teams. Tallimt kif inżomm ruħi kalma u nkun naf x'għandi bżonn ngħid minn qabel mingħajr ma nibda nippanikja. Nkun iżjed understanding, naċċetta tipo l-opinjonijiet ta' ħaddieħor, nismagħhom, u mbagħad nara kif nista' nirranġahom u huma jirranġaw l-idejat tiegħi. Koopera ma' nies ġodda, il-mod ta' kif qisek taċċetta ċertu affarijiet li forsi s-soltu ma taċċettahomx f'sitwazzjonijiet differenti. Ukoll ovvjament il-konfidenza biex tparla u titkellem quddiem udjenza u anke biex jissaħħaħ ukoll id-dibattitu tiegħek anke bl-Ingliż. Teamwork ukoll il-fatt li tagħmel riżoluzzjoni ma' grupp ta' nies li jiġu minn pajjiżi differenti allura jkunu għexu mod differenti, jkollhom problemi differenti u wkoll fejn jidħol li twieġeb mistoqsijiet on the spot dik vera ukoll.